Fil-ground ta' Dela Sal fil-Birgu għall-ewwel darba tellat il-Malta Supporters Cup fejn għatta partitarji minn diversi klabs tal-futbol barranin labu f'dan il-kampjonat bit-tim rebbieħ kien il-klab ta' Liverpool. Tkellimna ma' Noel Mifsud, membru tas Supporters Club ta' Real Madrid li kien preżenti għal din il-partita. Aħna għajna l-istedina li għamluna pala Supporters Club, maċċettajna u ġejna. Kienet serata tajba, ġifiri labna l-Opa Futbol 2-3 u għajjena, pero kienet inizjattiva sabiħa u ħadna gost flimkien ma' supporters l-oħrajn. L-organizzatriċi Pamela Ken Rogers qalet kif dan l-avveniment wera laqda bejn il-klabs, il-kolban wieħed li mħabba lejn il-futbol. Hija xi ħaġa kompletament differenti fejn għadna il-Foreign Supporters Club kollha ġo cup waħda. Ġifieri ħafna drabi ħafna nies jassoċjaw kompetizzjoni bejn il-klabs imma ridna nuru li hemm maqda bejnietna li fil-verità hemm xi ħaġa li taqadna li hija mħabba lejn il-futbol.